Żewġ anzjani u żagħżugħ daħlu l-isptar wara l-sibt filgħodu għal ħabta tad-9 kienu involuti f'ħabta bejn żewġ karozzi. Il-każ seħħ fit-triq Ardalan f'Biżebbuġa meta karozza tat-tip BMW minn sjuqa minn żagħżugħ ta' 21 sena mill-Kalkara u karozza tat-tip Toyota Vitz misjuqa minn anzjan ta' 80 sena minn Biżebbuġa ħabtu. Fil-karozza Toyota kien hemm ukoll anzjana ta' 72 sena minn Biżebbuġa wkoll. Fuq il-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jagħtu l-ewwel għajnuna u kif ukoll ambulanza li ħadet lil 3 persuni l-Isptar Mater Dei sabiex jingħataw il-kura meħtieġa. Aktar tard l-anzjani ġew iċ-ċertifikati li qed isofru minn ġrieħi ta' natura gravi fil-waqt iż-żagħżugħ weġġa' ħafif. Fil-karozza tal-anzjani kien hemm ukoll kelb. Jidher li l-kelb tar-razza pag kiser saqajh ta' wara u għalhekk ittieħed l-isptar tal-annimali għall-kura. Raġel ta' 31 sena minn Santa Venera ttieħed l-Isptar Mater Dei wara li kien involut f'inċident ta' traffiku fil-Gżira. Il-każ seħħ għall-ħawta tal-5 tas-sibt filgħodu fi triq Rudarġan fil-Gżira, meta vettura misjuqa minn raġel ta' 31 sena ħabtet ma' vettura tat-tip Mercedes misjuqa minn raġel ta' 30 sena mill-Gżira. Konsegwenza ta' hekk, 4 vetturi li kienu pparkjati sofrew xi ħsarat. Fuq il-post issejħet ambulanza fejn ħadet lix-xufier ta' 31 sena l-Isptar Mater Dei għal kura meħtieġa. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi. Persuna ta' 47 sena sofrit minn ġrieħi gravi wara li weqgħet minn fuq sellum f'Taslima. Il-każ seħħ għall-ħadd tal-ħabta ta' 8:09 fil-għaxija fi triq it-Torri ta' Slima. Il-Pulizija marret fuq il-post u minn investigazzjoni preliminari li saret irriżulta li l-karkaris waqa' minn fuq sellum waqt li kien qed isir xogħol fi stabbiliment. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.